jek bis sejs ħantukom bil-mannara. U Chris Cardona, il-politiku li allegatament kien implikat fi pjan biex tinqatel il-ġurnalista defni Karwana Galizja, pjan li seħlura fl-2015. Bl-istess rapporti jindikawu wkoll li, li l-eks deputat meċċej laburista kien jaf anke bil-pjan tal-qtil rnexxa fl-2017. U ma dawn l-ħarżviluppi li jtikomplu jitfaw dellikrah fuq il-gvern laburista, il gvern li tijaw, Cardona kien ministru, meta Roberta Bela kien il-konsulent tal-kabinette. Il-rapport li der fi Times of Malta jitkellem dwar allegat pjan ta' til li kellu jisir fil-2015 li jizda għalxi raġuni waqaf u għalek dak izmin l-assassinju ma' kienx seħ. Il-koħu allegatament għal il pulizija li kartona kien għafviċina l-laħwa de Giorgio u rritit jom 150.000 euro b'depositu ta' 50.000 biex joqtlu l-ġurnalista u jajnt li l-flus għatma d-dew minn l-eks ministru laburista l lahwa u għalek ma kienux komplew bil-pjan li kellom. Fis muskat għal u li fl-2015 fl-imkien ma George De Giorgio kien għatta numru ta' ġranet jistudja z-zona fil-bidnija fejn kienet teħġ defni karwana Galizja. Jider il-li l-informazzjoni tal-involviment ta' Cardona waslet ant il-koħu minn għant De Giorgio stess li huma akkużati u fil-pjan biex inqatlet defni karwana Galizja fl-2017. Għabbażi tal-informazzjoni li l-koħu minn Alfred De Giorgio jider li Chris Cardona kien jaf anke bil-pjanta l-assassinju li sar fil-2017 fejn saħak li De Giorgio u Cardona tkellmu dwar xkienet tamilu fejn kienet tmur matur il-ġurnata tal ġurnalista Defni Karwana Galizja, l-ex deputant laburista, et jieċħat dawn l allegazzjonijiet Wara dawn l-izviluppi xokkanti, il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grex għar li din laħbari konferma kemm l-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' defni karwana Galizja għad ħafna xi Bernard Grex għar li din l-aħbar turi u kol kem mu irresponsabli l-Prem-Ministru jiprofa jindahal jew jirkeb fuq dawn l-investigazzjonijiet. Meta? għabela, huwa estensjoni tal-kabinet ta' Joseph Muskate li ju u kol kim parti minnu il kap tal-Partit Nazjonalista s-saħak li jek l-legazzjonijiet u ma minnom ikomplu jikkonfermaw il-familjarita li t-esisti bejn il-gvern laburista u l kriminalità organizzata u li l istituzzjonijiet maħadmux. Bernard Grek għall li dan il-kas jina laqbis meta essir ġustizja u stqar li aktar minn qatqabel pajżna pajizna għandu bżon paġna ġdida mill-aktar fis.